جبارتنا flimkien mulej kelmtek imqazza f'qalb waħda lilna qad bil-ġisem tibnek ħaj fejn hemm l-imħabba Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Din iċċelebraw il-ħames ħadd tal-Eid, propju f'dan il-ħadd għada. Anke il-Papa il-jum 14 sejjer jagħmel l-ewwel qudies uffiċjali tiegħu. Jew aħna wkoll insostnuh bit-talb tagħna, nitolbu għall-Papa kif ukoll għall-benefatturi ta' dan is-santwarju u dawk ħutna li talbuna biex nitolbu għalihom għaliex huma morda għajjenejn għaddejjejn minn xi problema. Hemm morda li f'din il-ġimgħa propju anke sejrin jiġu iridu jsifru għal kura barra minn Malta. Jew għalhekk inħossuna l-kol kif kantajna flimkien fejn hemm il-għaqda, fejn hemm l-imħabba, hemm jammar il-mulej. Jew il-dan ħutna li ma setgħux ikunu hawn magħna, inġorruhom aħna f'qalbna u f'talbna. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna jew għalhekk ħuti nitolbu maħfra għal ħtietna. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħniena. Mistrieħ ta' kull min jittama fik, Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurrawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajra għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubit tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi dnubit tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti rġajt waqqaft id-dinja imġarfa billi jibnek ċekken lilu n-nifsu. Imla l-fidili tiegħek b'ferħ qaddis u għati jena bla tmiem lil dawk li inti ħlist mill-jasar ta' dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli.
F'dak iż-żmien Pawlu u Barnaba reġgħu lura lejn Listra, Ikonju u Antjokkja. Jagħmlu l-qalb lid-disċipli u iħeġġuhom biex jibqgħu fil-fidi għaliex kif kienu jgħidulhom jeħtieġilna imbagħtu ħafna biex nidħlu fis-saltna ta' Alla. Għamlulhom ukoll presbiteri f'kull knisja u bit-talb u s-sawm ħallewhom f'idejn il-mulej illi fih kienu wemnu. Imbagħad għaddew minn Pisidja u ġew fil-Pamfilja. Wara li xandru il-kelma f'Perġja, niżlu għat-Talija. Minn hemm marru bil-baħar lejn Antjokkja, minn hemm kienu bagħtuhom u irrakkawhom f'idejn il-grazzja ta' Alla għax-xogħol illi temmew. Meta waslu laqgħu lill-membri tal-Knisja u għadu jarfuhom b'dak kollu illi Alla għamel magħhom u urewhom kif fetaħ il-bieb tal-fidi għall-pagani, il-kelma tal-mulej. Sar responsorjali, imbierek ismek għal dejjem mulej. Twajjab u ħanin il-mulej, idum biex jadab u kollu tiba. Twajjab ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel, ngħidu imbierek ismek għal dejjem mulej. Kull ma għamilt irodlok ħajr mulej, iberku il-ħbieb tiegħek kollha. Is-seb tas-saltna tiegħek ixandru u fuq is-seta tiegħek jitkellmu ngħidu imbierek ismek għal dejjem mulej. Jarfu lill-bniedem il-qawwa tiegħek u s-sebħ u l-ġmiel tas-saltna tiegħek. Saltnatek hija saltna għaż-żminijiet kollha. Minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek ngħidu imbierek ismek għal dejjem. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Jiena, Ġwanni, rajt sema ġdid u art ġdida, għax is-sema ta' qabel u l-art ta' qabel qabu u ma kienx hemm iżjed baħar. U l-belt il-qaddisa Ġerusalem il-ġdida rajta nieżla mis-sema mingħand Alla, imħejjija bħala arusa mżejna għall-arus tagħha. U smajt leħen qawwi ġej mit-tron jgħid: Dik hi l-amara ta' Alla mal-bnedmin. U jammar magħhom u huma jkunu l-poplu tiegħu. U Alla nnifsu jkun magħhom Alla tagħhom. U jixxuttalhom kull dema minn għajnejhom. Ma jkunx hemm iżjed mewt, anqas biki jew għajjat jew tbatija ma jkun hemm iżjed. Għax qabu l-ħwejjeġ ta' qabel. Imbagħad dak li hu bil-qiegħda fuq it-tron qal: Ara, se nġedded kollox. Il-kelma tal-mulejn. Nqumu bil-wieqfa. Alleluja. Nagħtikom kmandament ġdid jgħid il-mulej li tħobbu lil xulxin bħalma ħabbejtkom jien. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kif ħareġ Ġuda miċ-ċenaklu, Ġesu qal: Bin il-bniedem huwa glorifikat issa u permezz tiegħu huwa glorifikat Alla. Jekk Alla huwa glorifikat permezz ta' bin il-bniedem, Alla wkoll permezz tiegħu innifsu għad jigglorifika lilu u dalwaqt jigglorifikah. Uliedi, ftit ieħor se ndum magħkom, nagħtikom kmandament ġdid li tħobbu lil xulxin. Bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Min dan jaraf kulħadd li intom dixxiepli tiegħi, jiġifieri jekk ikolkom l-imħabba bejnietkom.
Il-kelma tal-mulej. L-ewwel qari jeżjes. Rajna kif l-Apostli hekk kif tgħaddi l-ġrajja ta' Pentekoste ferħ kbir imorru jwasslu l-Evanġelju lil kulħadd. Tantu hekk jgħidilna li meta huma waslu f'Antijokja irrakkontaw anke l-ewwel insara tal-Antijokja ta' kif anke il-kelma ta' waslet fil-qalb tal-pagani. Għax Alla ma jħarix lejn l-uċuħ. Għaliex aħna kull wieħed u waħda minna aħna ta' Alla, aħna tiegħu. U għalhekk Alla jrid jimla il-qalb tiegħi u tiegħek bil-paċi tiegħu. U kif jien nista' nimla il-qalbi bil-paċi tiegħu billi noqgħod kwiet kif nagħlmu l-itfal iż-żgħar għax toqgħod not il-bambin ma jħobbokx xi żball. Le. Qalbi timtela bil-paċi skont kemm jien niftaħ qalbi għalih. Araw is-salm tal-lum. Is-salm 144. X'qalilna? Jgħidilna kif jaġixxi Alla magħna. Twajjeb u ħanin il-mulej idum biex jagħdab kollu tjieba twajjeb ma' kulħadd il-mulej. Ejjew inżommuha f'qalbna din il-kelma. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej. Tantu hekk li fil-Vanġelu dan id-diskors li Ġesu jagħmel fuq l-imħabba jagħmlu meta Ġuda joħroġ biex jitradih. U propju fil-mument li Ġuda qed jaħdem kollox biex jitradixxi lill-mulej, il-mulej fl-istess mument qed jgħid issa se nkuni glorifikat. U qed jagħti il-kmandament lid-dixxipli tiegħu. Għejxu l-imħabba, ħobbu lil xulxin. Imma kif? Bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Ħafna drabi aħna nagħmlu din il-frażi, l-ewwel frażi, ħobbu l-xulxin, issa xi ħaġa ġejjek mill-ajru. Jien ma nista' nasal qatt biex inħobb tassew fil-verità jekk ma nagħmilx esperjenza tal-imħabba ta' Kristu lejja. L-ewwel kmandamentu, kif jien ħabbejtkom, ara kif jien ħabbejtek. Mela għedt, issa ibda ħobb kif ħabbejtek jien. Għalfejn taħseb, irriflettu ftit, għalfejn taħseb kull meta mmur inqer il-mulej jaħfirli. Biex insarraħ moħħi, issa nista' nitqarben, xejn affattu. Il-mulej jaħfirli biex jien nagħmel esperjenza ta' xi tfisser xi ħadd jaħfirlek biex meta lili iġarbuni, meta lili jitradini xi ħadd, meta lili xi ħadd jidħak bija, jien niftakar u ngħid imma l-mulej ħafirli. Mela jeħtieġ li jiena wkoll naħfer, anke jekk dan akkost ta' sagrifiċċju, akkost ta' dbatija. Imma hu meta naħfer li jiena nsib il-paċi ta' qalbi. Tantu hekk eżjes kif rajna fl-ewwel qari meta jitkellem mill-insara ta' Antijokja
kien komplu naqraw il-ktib tal-Atti jgħidilna li kien f'Antijokja li lil dawk l-insara bdew jissejħu u jissejħulhom Kristjani. U għaliex? Għax kellhom xi beġġ li turi li huma Kristjani, għax kienu jilbsu differenti minn ħaddieħor, għax kienu jieklu ikel differenti minn ħaddieħor, xejn affattu. L-uniku ħaġa li kienet tiddistingwihom u li saħansitra n-nies pagani kienu jintebħu bdew jgħidu ara dawk Kristjani. Il-kelma Kristjan ma tfissirx nimxi wara Kristu, Kristu ma kienx għadu hemm. Kristu kien diġà fil-glorja tas-sema. Imma li tkun Kristjan infisser li jiena nħaddan il-kelma tiegħu imma dik il-kelma li jien nisma' u li fuqha nitlob ngħixha. U x'inhi l-kelma ta' Ġesu? Ħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. L-ewwel insara minn dan kienu jintarfu eżies mill-mod ta' kif kienu jġibu ruħhom ma' xulxin. Mill-mod ta' kif kienu jaħfru u ma jpattux. Mill-mod ta' kif kienu jgħinu l-xulxin u jaqsmu l-ikel tagħhom ma' xulxin. Mill-mod ta' kif anke l-ġid tagħhom kienu jpoġġuh għall-għajnuna tal-oħrajn. U dan għadna nagħmluh f'kull quddiesa. Jekk tintebħu is-saċerdot meta fuq il-ħobs u l-inbit jaqbad dik l-offerta u jbierek lill-Alla x'jgħidlu għax dan hu frott tal-art u xogħol il-bniedem. Aħna qegħdin nofru jowlek, aħna qegħdin nagħtuwlek. Dan huwa frott id-dielja u xogħol il-bniedem dan l-inbit. U għalina għax aħna nagħtuh lilek isir għajn tal-ħajja. Imma din l-offerta tagħna ma trix tkun sempliċement l-offerta tal-quddiesa, imma dik hija simbolu ta' dak li jien nagħmel f'ħajti. Jien irrid nagħmel minn ħajti offerta għotja lill-oħrajn. Għalhekk fl-ewwel żminijiet tal-Knisja kif ukoll mal-offerta tal-ħobs u l-inbit kien jittella dak kollu li jkollhom l-insara. Kien jittellaw l-uċuħ tal-art, il-bidja, dak li toffri l-art biex imbagħad kulħadd jaqsam u jieħu fl-imkien. Insejnijhom aħna. Insejna li aħna sa ftit ta' żmien ilu hekk konna ngħixu u l-paċi li kien ikollna. Isma' n-nanniet, isma' l-ġenituri tiegħek xejdulek ma kellna xejn, imma konna kuntenti. Ma kellna xejn, imma dejjem kilna. Ma kellna xejn, imma dejjem għenna lil xulxin. U ma kien jonqosna xejn. Illum il-kontra. Kollox jien, l-ewwel jien, ġib jien, it-tieni jien, it-tielet jien u jekk jibqa' xi ħaġa jien. Aħtaf, sor, aħseb fik, tagħti x'ħass ħaddieħor, aħseb għal rasek. Imbagħad x'inhu l-frott? Kulħadd irrabjat. Ħadd m'għandu ċans jitkellem bil-kalma. Wieħed jaħtaf lill-ieħor. Wieħed igerger fuq l-ieħor. Wieħed iredden fuq l-ieħor. It-tieni qari jgħidilna u nagħlaq b'din il-kelmek sabiħa. Din hi l-amara ta' Alla mal-bniedem u jammar magħhom u huma jkunu il-poplu tiegħu u Alla nnifsu ikun magħhom. Alla jammar fostna
ikun magħna meta aħna narfu ngħixu ta' poplu nisrani, ta' poplu li jiftaħ qalbu għal Alla u għal ħut. Nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. Iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħalġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn umiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jirġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li jum imweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nisqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Jew inresqu t-talbit tagħna u l-mulej Ġesu nitolbu id-don tal-imħabba u ngħidulu fl-imkien mulej għati imħabba ħajja lill-poplu tiegħek. Mulej għati imħabba ħajja lill-poplu tiegħek. Nitolbu għal Papa Eljon 14 biex tul il-ministeru tiegħu ikompli jurina li Alla ma jħalli qatt weħida lill-Knisja tiegħu. Nitolbu biex il-mulej jimla bil-barka tiegħu u jbierek u jqaddes il-ħidma tal-Papa Leon. Ħajorbtu dejjem aktar miegħu ħalli jagħmel servizz tiegħu iġib il-frott kotran. Nitolbu għall-Knisja sabiex tinbena tassew fis-smieħ tal-kelma ta' Alla. Nhar il-ġimgħa sejra ssir ordinazzjoni. Is-sena għall-grazzja tal-għandna ordinazzjoni ta' saċerdot ġdid u żewġ djakni ġodda. Ejjew insostnuhom bit-talb tagħna, ejjew nitolbu għalihom ħalli huma wkoll jikbru fis-servizz tagħhom, l-imħabba tagħhom lejn Alla u lejn il-Knisja. Għalina l-koll biex immexxijin mill-kelma tiegħek mulej nikbru fl-imħabba tal-aħwa. Fiskiet inresqu it-talb personali tagħna. U Alla li fi Kristu ibnek ġeddet il-bnedmin kollha għatina li nilqgħu il-kmandament tal-imħabba tiegħek biex nikbru f'imħabbitna lejk u lejn ħutna. Inti tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Semmo friġ l-altar tiegħek, għanja ta' ferħ ta' għadna ħaġa waħda miegħek. Miġbura f'talba ħirqana ġieħ li jistħoqlok hawn natur. Birek jilgħan jawu it-talba ta'
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, b'dan is-sagrifiċċju qaddis li sejrin inġeddu, inti ressaqtna lejk u tajtna sehem min natura tiegħek Alla wieħed u għoli. Għamel li permezz ta' ħajja tajba niksbu il-verità tiegħek kif inti jarraftna bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru il-glorja tiegħek, iż-żaffer akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U eret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna il-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-sitat tal-anġli jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda itennulek. Għaddejs. Għaddejs tassew int mulej inti lajn ta' kull qudusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej inħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Liljon 14, l-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Marija, mal-Arrus tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna, tiġi salt nagħtek, ikun li tritien kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubiet, palma naħfru l-minuħati għalina,
la ddaħalniex f'tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Taqarbina tax-xewqa. O Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab fis-sagrament tal-Ewkaristija. O Ġesu, jiena nħobbok u għax inħobbok nagħli għax offendejtek. Nixtieq nirċevik fis-sider tiegħi. Ma nistax nirċevik fit-tqarbin, nirċevik spiritwalment. O Ġesu, ejja għandi, irrid inħobbok issa, irrid inħobbok dejjem iżjed. La tħallina qatt ninfiret minnek. Grazzi Sinjur Alla u waħfer li Sinjur Alla. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Addis qawwi tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobbna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħniena. Kollok tieba tkun
بالفرح كنتم أن يتردي الخير نانو للملك أن يرسو قديمو بالفرح تمفعلنا هنانو أن يجديد للسيد السماء والأرض لله بالفرح كنتم أن يتردي الخير نانو للملك يفرغ المنتاني يفرغ السجار كلها يفرغ الأرض والسماء بالكبر الملك لله بالفرح كنتم أن يتردي الخير نانو للملك يسبحوا للاسم لا سفر تالرين للاسم يسبحوا الكوي كبوي الفيوري تالرين لله بالفرح كنتم أن يتردي الخير نانو للملك هنانو فوق الأربعة يسبت الأواتيو هنفهروا القبر تالا ملكان تالينيت لله بالفرح كنتم أن يتردي الخير نانو للملك Kristu أمي الموت كريستو يسالت الهاي هللويا كريستو أمي الموت كريستو يسالت الهاي هللويا للكريستو تالحيا يسيد والسلطان ببي فوق الموت قويت وستان نانو علنيا غوريا وفوريا كريستو أمي الموت كريستو يسالت الهاي الأبر مفتوح ليوري للنساء البوست فإدوه نانو علنيها غوريا وفوريا كريستو أمي الموت كريستو يسالت الهاي
Qegħdin nagħmlu matul dawn il-ħdud tal-għid tagħlim dwar il-qofol u s-sbuħija tal-quddiesa. Żgur li ħafna minnkom ġejtu hawnhekk biex turi l-imħabba tagħkom lejn Omna Marija. Forsi tajjeb nirriflettu li waqt il-quddiesa il-Verġni Marija ma tkunx fil-kappella. Hemmhekk hemm biss il-kwadru, ġbija fuq tila. Imma ma' kull quddiesa, f'kull quddiesa, il-Verġni Marija flimkien mal-qaddisejn u l-erwieħ tagħna ikunu qegħdin magħna hawnhekk fuq din in-naħa tal-artal. Għax l-Ewkaristija hija l-ikla ta' dawk li huma ta' Kristu. Aħna li għadna pellegrini u huma li diġà waslu. Infatti aħna stess nitolbu propju għad-don tal-għaqda. Għamil li miċ-ċokontani nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Għalhekk nitqarbnu biex aħna nikbru fl-imħabba tagħna lejn xulxin. Jekk jien minix nikber fl-imħabba, ifisser li minix ninaqat ma' Kristu. Imbagħad ikomplu anke meta aħna niġu biex ngħidu il-qaddis li huwa l-innu ta' tifħir lill-Alla, aħna x'ngħidu? Għalhekk f'dan iż-żmien ta' ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien aħna il-qawwiet tas-sema flimkien mal-qaddisejn u s-setat tal-anġli ngħidu l-istess ħaġa. Infaħruk u ngħidu bla qiegħda qaddis, qaddis, qaddis. U għalhekk nistgħu nżommu din ix-xbija. Fuq naħħa l-artal qiegħed fin-nofs. Fuq naħħa hemm aħna. Fuq in-naħa l-oħra imdawrin magħna hemm il-Verġni Mbierka, il-qaddisejn u l-erwieħ tagħna. Ejjew għalhekk inħossuha din l-għaqda f'kull quddiesa. Ejjew nitolbu kontinwament biex il-mulej lilna ikompli jaqadna dejjem flimkien. U għalhekk ejjew issa wkoll insellmula lil din l-om li qiegħda hawn magħna fuq l-artal u nippreżentawla l-ħutna l-morda. Dak kollha li talbuna nitolbu għalihom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej, biex kif għarraftu il-misteri tas-sema, hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u timlieħ b'ħajja ġdida bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.